8 wara li l-Gazzetta Malta Today żvelat id-donazzjoni b'self ta' €250,000 lil Partit Nazzjonalista ngħata mingħand il-kuntratur Zaren Vassallo, l-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista jibqgħu ma jagħtux dettalji importanti dwar dan is-self. Fil-jiem li għaddew kemm Lawrence Gonzi kif ukoll Paolo Borċ Olivier ikkonfermaw biss li din id-donazzjoni b'self saret bil-kunsens tagħhom, iżda ma tawx aktar dettalji. Iżda din l-aħħar ġimgħa wara li ġiet żvelata l-istorja mill-Gazzetta Malta Today, Paolo Borċ Olivier ma ndirizzax aktar konferenzi tal-aħbarijiet, b'differenza għal dak li kien isir qabel, fejn Borċ Olivier kien imexxi kważi l-konferenzi kollha tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista. It-tnejn filgħodu One News ipprova jitlob aktar informazzjoni dwar dan is-self lil viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li għall-ewwel ipprova jaħrab il-mistoqsija billi qal, anke jekk mhux vera, li dwar din id-donazzjoni b'self diġà wieġbu fid-dettall Lawrence Gonzi u Paolo Borċ Olivier. Għal dak li huwa hawn diġà wieġbu il-Prim Ministru u il-Segretarju Ġenerali kif diġà għedt. Zaren Vassallo huwa wieħed mill-benefatturi ewlenin tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar snin ingħata bosta kuntratti tal-Gvern. Ingħata xogħol fuq id-dar tal-anzjani tal-Mellieħa, fuq riabilitazzjoni fil-landfill tal-Matab u l-Miżbla ta' Qortin u fuq l-impjant ta' trattament tal-iskart f'Sant'Antnin. Ingħata wkoll il-kuntratt tal-bini tal-Power Station tal-BWSC u ma' €8 miljun mill-Gvern f'sussidji biex iżomm anzjani fid-djar tal-anzjani tiegħu, waqt li rebaħ ukoll it-tender biex jibni l-bridġ li ma jwassal għall-imkien, kif ukoll biex jibni il-Parlament il-ġdid. Zaren Vassallo ngħata wkoll kuntratti għall-scaffolding użat fuq proġetti tal-Gvern biex isir restawr ta' swar, għar-riabilitazzjoni tas-salini fil-limit tal-Qawra u anke għar-restawr tat-tempji tal-Ġgantija. Vassallo rebaħ ukoll il-kuntratt biex jibni l-Isptar tal-Onkoloġija u għall-bini tal-Biocampus f'San Ġwan waqt li ngħata permess mill-MEPA biex il-kumpanija ex Lavenbrau tiġi żviluppata f'shopping complex. Ftit ta' snin ilu kien fdat bil-bini tad-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà u ħalb tala fuq il-jont privat tiegħu liż-żewġ Segretarji Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Joe Saliba li huwa wkoll l-impjegat miegħu u lil Paolo Borċ Olivier. Minkejja dan kollu iżda l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil jgħid lil One News li bid-donazzjoni b'self ta' €250,000 li Zaren Vassallo tal-Partit Nazzjonalista ma nħoloq l-ebda obbligu. Ħoloq jew le f'dan il-każ obbligu? Partikolari nista' nassigurak li ma nħoloq l-ebda obbligu politiku. Ma jinħolqux obbligi politiċi kif qiegħda taħseb inti. Zaren Vassallo huwa wkoll sieħeb fi proġett f'Taslima ma' Tancred Tabone li qed jaffaċċja akkużi kriminali fil-qorti b'rabta mal-iskandlu tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Ene Malta.